L-Awtorità ta' Malta għall-Edukazzjoni Avvanzata u għola ċelebrat l-10 sin anniversarju mit-twaqqif tagħha. Dan waqt serata li saret apposta u li matula tfakkar dan it-tragward għal din l-awtorità. L-awtorità tilleġittima u tħares l-istituzzjonijiet u l-programmi ta' studju fil-waqt li timxi mal-istandards tal-Unjoni Ewropea li jipromuovu l-edukazzjoni fil-komunità għal benefiċċju ta' studenti lokali u internazzjonali. L-edukazzjoni avvanzata tinkludi korsijiet f'istituzzjonijiet postsekondarji, vokazzjonali u terzjarji, bekk mhix obbligatorja. L-awtorità taħdem ukoll b'mod awtonomu biex tassigura l-ogħla livelli ta' edukazzjoni skont l-istandards tal-Unjoni Ewropea. Dan jaċċerta li s-sistema edukattiva lokali tkun affidabbli fejn kulħadd ikun aċċettat u stmat. Din l-entità ġiet imwaqfa fl-2012 dak iż-żmien bħala kummissjoni, iżda kien fl-2021 li din saret awtorità. Il-Ministru għall-Edukazzjoni, l-Isport, ir-Riċerka u ż-Żgħażagħ Clifton Grima qal li l-Gvern hu impenjat li jipprovdi aċċess għall-edukazzjoni ta' kwalità u żied jgħid li l-investiment fl-edukazzjoni huwa l-bażi għall-iżvilupp tas-soċjetà. Min-naħa tagħha il-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità Rosen Kuxkieri qalet li din qed tikkontribwixxi b'mod qawwi għas-settur tal-edukazzjoni. Waqt din is-serata ġie ppreżentat ukoll kunċert mill-Banda tal-Forzi Armati ta' Malta.